Fil-Parlament, Evarist Bartolo qal li mhux aċċettabbli dan it-tip ta' tħil fil-qadi tad-dmirijiet tal-membri parlamentari fix-xogħol li qed jagħmlu għadħul ta' liġi ta' divorzju responsabbli f'pajjiżna. Dan wara li s-Servizz tas-Sigurtà interċetta telefonata li kienet qed issir bejn Evarist Bartolo u Geoffrey Pulicino Orlando nhar l-Erbgħa li għadda. Fil-bidu tas-seduta parlamentari ta' 2 fil-għaxija, Evarist Bartolo talab lill-Speaker tal-Kamra biex jinvestiga dan il-każ fejn sostna li l-ħidma parlamentari li tiwettqu u Geoffrey Pulicino Orlando bl-ebda mod ma taqa' taħt il-funzjoni tas-Servizz tas-Sigurtà. Evarist Bartolo semma kif dan il-każ serju tressa anke quddiem il-Kummissarju tal-Pulizija fejn dan wera it-tħassib serju tiegħu. Evarist Bartolo qal ukoll li kemm hu u Geoffrey Pulicino Orlando kitbu lill-imħallef Camilleri bħala l-Kummissarju responsabbli mis-Servizz tas-Sigurtà. Saħaq li din ma kienx l-ewwel darba li das-servizz ma ntużax skont il-liġi anke fuq deputati tan-naħa l-oħra tal-Kamra.